L-għodwa tajba. Illum 22 ta' Frar nilqawkom għaċ-ċelebrazzjoni Ewkaristika fl-ewwel ħadd tar-Randan mill-Knisja Parrokkjali ta' San Bartilmew ġewwa Ħalarawr. Ir-raħal ta' Ħalarawr kien maqut man-naxxar sakemm sar parroċċa fl-1610. Il-Knisja li hemm illum iddedikata lill-Apostlu San Bartilmew bdiet tinbena fl-istess sena u ġiet ikkonsagrata fl-1736 fuq pjanti tal-perit Tomás Dingli. Il-pittura titolari saret minn Giuseppe Calì fl-1902. Il-parroċċa ta' Ħalarawr tinkludi l-Knisja ta' Santa Marija tal-Anġli f'Baħar iċ-Ċaq kif ukoll qatt ta' kappelli u knejjes oħra żgħar, fosthom il-Knisja ta' Santa Marija Assunta magħrufa bħala ta' Żelliqa, il-Kappella ta' Santa Marija magħrufa bħala ta' Bernarda u ta' San Ġwan Battista li kienet isservi bħala l-Knisja parrokkjali sakemm tlestiet dik iddedikata lil San Bartilmew. Imexxi l-quddiesa l-Arċisqof Charles Scicluna flimkien mal-Kappillan Dun Christopher Gallia. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Mill-parroċċa ħelwa ta' San Bartilmew il-Gargur insellem il-kull min qiegħed isegwina anke permezz ta' TVM. U nitolbu li kif bdejna din il-mixja tar-Randan li twassalna għall-Għajt il-Kbir, aħna nidħlu fl-iskola ta' Ġesu. Skola ta' maħfra, skola ta' ħniena, skola ta' mħabba. Ħuti narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li ngħadnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt mirjieti. Tija tiegħi, bl-akbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġni, lill-Anġlu l-Qaddissin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil Mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jafrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. U Alla li tista' kollox bit-taħriġ ta' kull sena matul ir-Randan imqaddes, għatina li nifhmu dejjem iżjed il-misteru ta' Kristu u li bħajja xierqa niksbu il-frott tiegħu. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla
u li miegħek jgħixu jissaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. Il-mulej Alla sawwar il-bniedem mit-trab tal-art u nifaħlu f'imnifsejh il-ħajja u l-bniedem sar ħlejqa ħajja. U l-mulej Alla ħawwel ġnien fl-Eden, in-naħa tal-Lvant u qiegħed hemm il-bniedem li kien sawwar. U l-mulej Alla nibbet mill-art is-siġar kollha li jpaxxu l-għajn u bnina għall-ikel. U s-siġra tal-ħajja f'nofs il-ġnien, u s-siġra tat-tarif it-tajjeb u l-ħażin. Is-serb kien l-iktar wieħed li jilħaqlu fost l-annimali selvaġġi kollha li kien għamel il-mulej Alla. U qal lill-mara: tassew li Alla qalilkom la tiklux mis-siġar kollha tal-ġnien? U l-mara wieġbet lis-serb: mill-frott tas-siġar fil-ġnien nistgħu niklu, imma mill-frott li hemm f'nofs il-ġnien Alla qalilna la tiklux minnu u lanqas m'għandkom tmissuh, inkella tmutu. U s-serb qal lill-mara: le, żgur ma tmutux, imma Alla jaf li dakinhar li tiklu minnu jinfetħu għajnejkom u ssiru bħala Allat li jafu t-tajjeb u l-ħażin. U l-mara rat li s-siġra kienet tajba l-ikel u tiġbdek fil-għajn, u s-siġra tħajrek biex tikseb id-den u ħadet mill-frott u kielet. Imbagħad tat ukoll lil-żewġa li kien magħha u kiel. U nfetħu għajnejhom it-tnejn u ntebħu li kienu wera u ħietu weraq tat-tin u għamlu iħżma. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħar lill-Alla. Ħenna lina mulej għaliex dnibna, flimkien ħenna lina mulej għaliex dnibna. Ikollok ħnina minni o Alla fit-tjubitek, fil-kobor tal-ħnina tiegħek ħassar ħtijieti. Aħsinni kollni mill-ħtija tiegħi, naddafni mid-dnub tiegħi. Flimkien ħenna lina mulej għaliex dnibna. Għax jien narafhom ħtijieti, id-dnub tiegħi dejjem qudiemi. Kont rik biss jiena dnibt u dak li hu ħażin f'għajnejk għamilt. Flimkien ħenna lina mulej għaliex dnibna. Oħloq fija qalb safja o Alla u spiritu qawwi ġeddet fija. La twarrabnix minn quddiemek, tneħħix minni l-ispiritu qaddis tiegħek. Flimkien ħenna lina mulej għaliex dnibna. Rod li lena tas-salvazzjoni tiegħek u bi spiritu qalbini wettaqni. Iftaħ li xoftejja Sidi u fommi xandar it-tifħir tiegħek. Flimkien ħenna lina mulej għaliex dnibna. Qari mill-Ittra ta' San Pawlu Apostlu lir-Rumani. Ħuti kien permezz ta' bniedem wieħed li fid-dinja daħal id-dnub u permezz ta' dnub il-mewt. U hekk il-mewt laħqet il-bnedmin kollha għax kollha dimbu. Għax jekk minħabba fl-ħtija ta' wieħed waħdu saltnet il-mewt, permezz ta' dak il-wieħed, aktar u aktar dawk li jirċievu l-kotra tal-grazzja u d-don tal-ġustizzja għati saltnu fil-ħajja permezz ta' wieħed li hu Ġesu Kristu. Mela kif bil-ħtija ta' wieħed waħdu waslet il-kundanna fuq il-bnedmin kollha, hekk ukoll bl-opra tal-ġustizzja ta' wieħed waslet lill-bnedmin kollha l-ġustifikazzjoni tal-ħajja. Għax kif bid-diżubbidjenza ta' bniedem wieħed il-ħafna saru midinbin, hekk ukoll bl-ubbidjenza ta' wieħed il-ħafna jsiru ġusti.
Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħajr lil Alla. Il-bniedem mhux bil-ħobż biss jgħix, iżda b'kull kelma li toħroġ minn fomm Alla. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju ta' San Mattew. F'dak iż-żmien l-Ispirtu ħal il-Ġesu fid-deżert biex ix-xitan iġarbu. U Ġesu baqa' sajjem għal 40 jum u 40 lejl u fl-aħħar ħadu l-ġuħ. U resaq it-tentatur u qallu: jekk inti bin Alla, ordna li dan il-ġebel isir ħobs. Iżda Ġesu wieġbu: hemm miktub, il-bniedem mhux bil-ħobs biss jgħix, iżda b'kull kelma li toħroġ minn fomm Alla. Imbagħad ix-xitan ħadu miegħu fil-belt imqazza, qiegħdu fuq il-quċċata tat-tempju u qallu: jekk inti bin Alla, inxteħet għal isfel, għax hemm miktub li lill-anġli tiegħu jordnalhom jieħdu ħsiebek u li fuq idejhom jerfgħuk ħalli ma taħbatx riġlek ma' xi ġebla. Qallu Ġesu: hemm miktub ukoll: iġġarrabx lill-mulej Alla tiegħek. Għal darb'oħra ix-xitan ħadu miegħu fuq muntanja għolja ħafna u rieħ is-saltniet kollha tad-dinja u l-glorja tagħhom u qallu: dawn kollha nagħtihom lilek jekk tinxteħet tadurani. Imbagħad qallu Ġesu: itlaq xitan, għax hemm miktub lill-mulej Alla tiegħek għandek tadura u lilu biss taqdi. Imbagħad ix-xitan ħallih u minnu fih ġew xi anġli u kienu jaqduh. Il-kelma tal-mulej tifħil. Għadna kemm smajna ir-rakkont ta' San Mattew dwar it-tentazzjonijiet ta' Ġesu. Ġesu jirrispondi dejjem bil-kelma ta' Alla. Santu Wistin għandu l-espressjoni sabiħa ħafna. Fih kien hemm it-tentazzjoni tagħna, xu laqa fih it-tentazzjoni tagħna, imma min għandu mingħand il-mulej Ġesu aħna ksibna ir-rebħa fuq ix-xitan. Bħalma namlu ħafna drabi aħna l-isfijiet fl-ewwel ħadd tar-Randan nibatu ittra pastorali lill-komunitajiet tagħna. U għandi il-pjaċir li naqrajilkom f'ismi f'isem l-Isqof Anton, l-Isqof Tawdex u l-Isqof Ġew, l-Isqof Awżiljarju. Ħut jeżis fi Kristu. Ir-Randan huwa vjaġġ ta' konverżjoni, żmien li fih il-Knisja bi ħlewwa u ċarezza tajna biex ma nibqgħux inħarsu biss lejn anfusna, imma tistedinna biex inħallu lil Alla idawwa l-qalbna biex nintebħu bil-bżonnijiet ta' ħutna. Permezz tas-sawm, tat-talb u l-karità nerġgħu nitalmu li l-imħabba dejjem titlob sagrifiċċju. Tkun dixxiplu awtentiku ta' Ġesu ifisser li tkun don ta' mħabba u solidarjetà lejn l-oħrajn.
Dan iż-żmien li fih nimxu ma' Kristu lejn is-salib, aħna msejħa nirriflettu dwar kif ħajjitna bħal dik ta' Kristu fuq is-salib tista' tkun għajn ta' ħajja ġdida għall-oħrajn. Illum hawn diversi ċittadini li jbatu minn mard serju li jfaqqar il-kwalità ta' ħajjithom. Ħafna minnhom qed jistennew bosta drabi għal sin sħaħ il-possibilità li jgħixu mill-ġdid permezz ta' trappjant tal-organi. Wara kull isem fuq il-lista ta' stennija hemm wiċċ uman, familja u storja ta' tama ħajja ħirġa mill-imħabba u s-solidarjetà tal-oħrajn. Bħala r-rajja tagħkom fil-bidu tar-Randan nixtiequ nirriflettu magħkom fid-dawl ta' twemmin nisrani tagħna dwar il-ġest sabiħ u nobbli favur il-ħajja li tagħti b'ġenerożità u b'imħabba organu lil xi ħadd mhux biss sabiex isalva ħajja, iżda wkoll biex ittejjeb il-kwalità tal-ħajja ta' min jirċevih. Din ir-riflessjoni nofruha biex tgħin fil-formazzjoni tal-kuxjenza, tneħħi l-beżgħat u tinkoraġġixxi dixxerniment ġeneruż u frott it-talb imsejjes fuq ir-rispett sħiħ lejn id-dinjità tal-bniedem. Aħna nemmnu li kull bniedem huwa maħluq fuq ix-xbija ta' Alla. Ġisimna mhuwiex sempliċi strument bioloġiku, huwa parti essenzjali dwar min aħna. Permezz ta' ġisimna aħna inħobbu u naqdu lill-oħrajn, insofru u nagħtu glorja lil Alla. Għalhekk il-Knisja tħares lejn il-ġisem uman b'qima kbira, kemm fil-ħajja kif ukoll wara l-mewt. Id-donazzjoni tal-organi għandha dejjem tinftiem fi ħdan dan ir-rispett profond lejn l-għaqda tal-ġisem u r-ruħ. Qatt m'għandha tkun kwistjoni ta' użu jew sfruttament tal-ġisem, imma tal-għoża tiegħu bħala don fdat lilna minn Alla. Meta ssir b'mod etiku, id-donazzjoni tal-organi tista' tkun espressjoni konkreta ta' solidarjetà u għotja personali li tirrifletti d-don totali li Kristu għamel tiegħu nnifsu għal ħajja tad-dinja. Il-Knisja b'mod konsistenti tiddeskrivi d-donazzjoni tal-organi bħala att ġenwin ta' mħabba u bħala don ġeneruż moti għal ġid ta' ħaddieħor. Dan id-don ma jnaqqasx mid-dinjità ta' min jagħtih. Għal kuntrarju, jikxef il-verità l-aktar profonda tal-ħajja umana li aħna maħluqin għal komunjoni u għall-imħabba. Għad-donaturi ħajjin din il-ġenerożità qatt m'għandha tpoġġi l-ħajja tagħhom jew il-funzjonijiet essenzjali tal-ġisem f'periklu serju. Għad-donaturi li jkunu mietu, id-don tal-organi jista' jippermetti li l-ħajja tkompli tifjorixxi anke quddiem il-mewt u t-telfa tinbidel f'tama u ġenerożità. Il-Knisja tappoġġa id-donazzjoni tal-organi meta din issir fuq pedamenti etiċi ċari u b'salvagwardji morali sodi. Id-donazzjoni tal-organi wara l-mewt kemm fuq kriterju neuroloġiku, jiġifieri meta l-moħħ kollu ma jibqax jiffunzjona, kif ukoll fuq kriterju ċirkolatorju, jiġifieri meta l-qalb ma tibqax tiffunzjona. Hija qatt nobbli u ta' mertu kbir meta wieħed josserva dawn il-kundizzjonijiet li ġejjin. Il-kunsens liberu u infurmat huwa essenzjali. Id-donazzjoni tal-organi trid tkun dejjem volontarja
u qatt m'għandha ssir taħt pressjoni diretta jew indiretta. Iċ-ċertezza tal-mewt trid tkun stabilita b'mod rigorus qabel ma jitneħħew l-organi. Il-mewt qatt m'għandha tiġi kkawżata jew b'xi mod maġla bil-għan li jinkisbu l-organi. Għandu jkun hemm separazzjoni ċara bejn it-tim mediku li jikkura l-pazjent u t-tobba tal-trapjant. Sabiex bekk jiġu salvagwardjati l-integrità tal-kura sħiħa li għandha tingħata lill-pazjent sal-mewt sakemm din il-kura hija ta' benefiċċju. Id-dinjità tad-donatur trid tiġi rispettata. Il-ġisem tal-mejjed għandu jiġi trattat b'reverenza u riti funebri għandhom jiġu mħarsa. L-ebda forma ta' kommerċjalizzazzjoni mi etikament aċċettabbli. L-organi umani qatt m'għandhom jinbigħu jew jinxtraw. Kull forma ta' kommerċjalizzazzjoni tal-ġisem jew ta' parti minnu tmur kontra d-dinjità umana. Il-ġisem u l-organi tiegħu għandhom jibqgħu fil-loġika tad-don, mhux tal-iskambju tas-suq. Xi persuni jesprimu tħassib u wieħed jifhem dan it-tħassib. Biża' ta' abbuż, inċertezza dwar id-definizzjonijiet mediċi tal-mewt, jew skumdità quddiem l-idea tad-donazzjoni tal-ġisem wara l-mewt. Dan it-tħassib wieħed għandu jindirizzah bid-dialogu onest u trasparenti. Inħeġġukom tfittxu informazzjoni medika u etika affidabbli u titkellmu ma' professjonisti fil-qasam tas-saħħa li jirrispettaw il-ħajja umana f'kull stadju tagħha. Il-Knisja tistieden lil kull persuna tieħu deċiżjoni fil-kuxjenza tagħha wara informazzjoni sħiħa, riflessjoni serja u talb. Il-familji għandhom rwol kruċjali fid-deċiżjonijiet dwar id-donazzjoni tal-organi. Inħeġġu lill-membri tal-familja biex jitkellmu b'mod miftuħ bejniethom dwar ix-xewqat u l-valuri tagħhom. Dawn id-diskussjonijiet għalkemm diffiċli jistgħu jkunu qatt ta' mħabba li jġib ċarezza u paċi f'mumenti ta' vulnerabilità kbira. Ħajkunu l-familji tagħna postijiet fejn l-Evanġelju tal-ħajja jingħex u jitħabbar, fejn il-ġenerożità titrawwem, is-solidarjetà twarrad u fejn it-tbatija issib kompassjoni. Aħna l-insara nemmnu li l-mewt mhix it-tmiem. Il-fidi tagħna fil-qawmin mill-imwiet tiggarantilna li bis-saħħa ta' Kristu rxoxt il-ġisem għalkemm jerġa' lura għat-trab huwa msejjaħ għall-glorja. Id-donazzjoni tal-organi ma tmurx kontra din it-tama. Għall-kuntrarju, tista' ssir xhieda aħħarija ta' fidi fil-ħajja li hija akbar b'saħħitha mill-mewt. Meta wieħed jagħti parir parti minnu nnifsu biex ħaddieħor jgħix, id-donatur jieħu sehem fil-misteru Paskwali ta' Kristu fejn il-mewt tagħti spazju għall-ħajja. Fil-parabola tas-Sammaritani tajjeb li Ġesu jirrakkonta bħala tweġiba l-mistoqsija ta' għarif fil-liġi dwar minnu il-proxmu tiegħu, ir-raġel jaraf sewwa li s-Sammaritan kien il-proxmu għax wera ħniena miegħu. U Ġesu jgħidlu mur u għamel hekk int ukoll. U bekk jenfasizza l-imħabba attiva u l-kompassjoni fil-prattika. Eżis ħuti, aħna nħarsu lejn id-donazzjoni tal-organi bħala triq ta' dixxipulat nisrani, triq immarkata mill-imħabba, mill-kompassjoni, mis-solidarjetà, mir-responsabilità u mir-rispett profond lejn il-ħajja. Ninkoraġġukom sabiex tkunu Sammaritani tajba,
billi tirreġistraw bħala donaturi tal-organi. Inħeġġukom titolbu, tirriflettu tfittxu gwida, fiduċja li l-Ispiritu Santu jidawwal kull kuxjenza sinċira. Jalla l-mulej li huwa dak li jagħti kull don tajjeb, ibirek lil dawk kollha li jaħdmu fil-qasam tas-saħħa u jsaħħaħ l-isforzi ta' dawk kollha li jaħdmu biex jippromovu id-donazzjoni tal-organi bħala qatt ta' solidarjetà ġeneruża. Jalla jfarraġ lil dawk li jbatu u jqanqal fi qlubna impenn imġeddet lejn l-Evanġelju tal-ħajja. Natukom il-barka pastorali tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel minn Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmi u għal-fidwa tagħna u ħalġis bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh u fi tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. U tela s-sema u jgħid fuq il-lemin tal-Missier u għandu jieġa jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben li hu meqjum mweġġa flimkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem fom il-profeti. U fi Knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqar mumrija waħda l-mafra tad-nubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Fid-dawl tal-kelma ta' Alla llum nitolbu lil mulej iħarisna minn kull tentazzjoni u fid-djufija tagħna jagħtina kuraġġ u qawwa. Nitolbu biex f'dan l-istaġun sabiħ tar-Randan infittxu li nisimgħu il-kelma ta' Alla u niftakru l-kelma ta' Ġesu. Il-bniedem mhux bil-ħobż biss jgħix imma b'kull kelma li toħroġ minn fomm Alla. Nitolbu. Aħna u nisimgħu il-kelma tar-Rajja tagħna, nitolbu biex inkunu ġenerużi. Nitolbu għal dawk li għandhom bżonn jirċievu xi organu u għal dawk li huma mħajrin ikunu ġenerużi magħhom biex il-mulej ikun ta' faraġ u għajnuna għal kulħadd. Nitolbu. Nitolbu għal dawk kollha li jaħdmu fil-qasam tas-saħħa biex il-mulej juża l-intelliġenza, l-erf u l-għaqal tagħhom biex itejbu s-servizzi mediċi tagħna u fl-istess ħin huma jkollhom sodisfazzjon fil-vokazzjoni tagħhom. Nitolbu. Nitolbuk għal dawk kollha li f'dawn il-ġranet iħejju għal manifestazzjoni sbieħ li jkollna tal-ġimgħa l-kbira u ta' ħadd il-Għid biex il-mulej ifarraġhom u jlaqqaħħom mal-ħniena tiegħu. Nitolbu. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sacrificio da sale
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' Jismu. Għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Għamel mulej li niġġeddu dejjem f'ħajjitna biex nofrulek kif jixraq dan is-sagrifiċċju. Ħalli bih inqazzu l-bidu ta' dan iż-żmien qaddis li jħejjina għaċ-ċelebrazzjoni tal-misteru tal-Għid bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa xira. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien nrodulek ħajr bi Kristu Sidna. U għal 40 jum iċċaħħad mill-ikel tal-art biex bis-sawma tiegħu iqaddes din il-għamla ta' takkis. U bir-reb tiegħu fuq il-qerq kollu tax-xitan għallimna nwarbu l-ħmira tal-ħasen. B'hekk iseħħilna niċċelebraw kif jixraq il-misteru tal-ikla tal-Għid f'din il-ħajja sa ma naslu biex nieħdu sehem għal dejjem fl-ikla tal-Għid fis-sema. Għalhekk flimkien mal-anġlu l-qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla għeda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħu. Osanna fl-għoli ta' smewwiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-għoli ta' smewwiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn raħibati ħal ħobs ratti l-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġaratti l-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xoġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Ljun miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli, mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli, mod speċjali l-Apostlu San Bartilmew u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missier iżista kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna wridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet
jitqaddas ismek, tiġi saltnatek, ikun li titin li fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna palma nafru l-minuħati għalina. La ddaħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba ħina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat l-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħid nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem għaddis tiegħek eħlisni miħtieti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidilek mandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok nitqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx id-dun kondanna tiegħi, iżda ħnina tiegħek tkun għalija ħarsin u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf Talla, danu li neħid nubiet tad-dinja. Ħennin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejn.
Nitolbu. Aħna tqarbilna mulej bl-ikel tas-sema li bih nitħeġġu fil-fidi, nissaħħu fit-tama u nitqawwew fl-imħabba. Għallimna nħossu l-bżonn li niklu lil dak li jutassew il-ħobs ħaj u li ngħixu ta' bilħaq b'kull kelma li toħroġ minn fommok. Bi Kristu Sidna. Nixtieq nirringrazzja ħafna lil Father Chris il-Kappillan lilkom ukoll tal-preżenza sabiħa tagħkom u nawgura lil din il-parroċċja żgħiża ir-Randan Qaddis u anke lejt mimli ferħ tal-mulej. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Naslu fit-tmiem il-quddiesa mill-Knisja Parrokjali ta' San Bartilmew ġewwa Ħalarawr. Nitolbu. Mulej Ġesu Kristu, għatina l-kuraġġ sabiex f'dan iż-żmien qaddis tar-Randan inkomplu niskopru lilek u lilna nfusna permezz tiegħek. Bi Kristu Sidna. Amen. Inħeġġukom sabiex matul ir-Randan taqraw il-kelma t'Alla, tieħdu sehem fis-sagramenti u tattendu l-eżerċizzji spiritwali. Żur il-website randan.knisja.mt biex tara l-ġranet u l-ħinijiet taċ-ċelebrazzjonijiet u l-attivitajiet marbuta mar-Randan u l-Ġimgħa Mqazza fil-parroċċi f'Malta. Din il-website tibqa' tiġi aġġornata matul ir-Randan. Grazzi tal-li naqadtu magħna l din iċ-ċelebrazzjoni Ewkaristika. Nawguralkom il-ħadd it-tajjeb.